Merħba, illum ħan diskutu suġġett ħan sejħnilu tabu. Iċ-ċensura. Iċ-ċensura fil-ktieb saftit sinilu kienet tieħu forma, kolħat nafu biha, kien hemm varji każijiet li mhux l-iskop tal-lum nitlu fid-dettall fihom, imma kienet realtà li fid-dinja tal-ktieb Malti konna ngħixu biha. Kull minn hemm tlaħaq biex ngħidu hekk bil-famuż każ ta' li tkisser sewwi fejn kellna li l-Alex Vellagera u l-Mark Camilleri spiċċaw mtellajn il-qorti fuq minħabba ċensura lej test lej storja li kienet inkitbet f'magazzin universitarju, u insomma minn dak iż-żmien iċ-ċensura formali m'għadix hawn. Saru varji riformi, ċensura formali m'għadix f'Malta. Però dak ifisser li m'għadux hawn ċensura l-awtur, l-awtriċi li tikteb illum Malta bil-Malti jew għas-suq Malti ngħidu hekk. M'għadix tħoss li hemm xi tip ta' ċensura jew xorta daħlet jew forsi dejjem kien hawn xi tip ta' ċensura jew pressjoni b'mod iżjed informali, allura forsi anke iżjed perikoluża x'mhix xi ħaġa tista' twaqqaf b'digriet b'liġi, xi ħaġa li forsi xi raġuni awtur iħossu jew autoċensura jew ċensura b'mod ieħor jħoss xi ħaġa hawn min jista' jkun pereżempju minħabba x-xogħol tiegħu jagħżel iħoss li ma jistax jikteb dwar ċertu suġġetti jew forsi minħabba li jħoss li jista' jkollu xi konsegwenzi. Ġifieri, u illum xtaqna nesploraw dawn l-affarijiet. Nesplorawhom ma' tlieta minn nies, nixtieq nintroduċihom malajr. L-ewwel waħda li qiegħda magħna b'mod remoti hija Lorraine Vella, u waħda mill-iżjed awturi apprezzati tal-ġenerazzjoni tagħha. L-avventura tagħna professjonali bdiet sa 13-14 sena ilu meta flimkien ma' Simon Bartolo kitbet it-triloġija tal-Fiddin, minn hemm ovvjament kitbet ħafna xogħlijiet oħra, rebħet il-premju tal-ktieb diversi drabi, għandha xogħlijiet għal dak ngħidulhom young adults adolescenti bħal Magna Mater, għandha romanzi għal adulti bħal Rocket, u bħalissa wkoll qiegħda taħdem fuq romanzi ieħor forsi kollna ċans anke nitkellmu fuqu. Hawn ukoll magħna Lon Kirkop illi għadu kif rebaħ il-premju tal-letteratura għaż-żgħażagħ bir-romanz tiegħu mittel f'isem ieħor, Happy Vegan Girl Jules, sperattu tajjeb, u li se jiġi ppubblikat iktar tard is-sena, u magħna wkoll Kerstin Spiteri illi wkoll qed jaħdem fuq romanz li ħajġi ppubblikat iktar tard is-sena, Perfettament imperfetta. U magħhom it-tlieta nixtiequ proprju nesploraw ftit dan is-suġġett. Loren, xtaqt nibda bik. Semmejna li inti minn kulħadd hawnhekk li żied waħda li għandek esperjenza fit-tul ta' kitba li bdejt anke tikteb fi żmien kif konet ngħidu l-ewwel fejn is-sitwazzjoni kienet differenti. Inti allura li għandek esperjenza taħt qabel u issa biex ngħidu hekk biex nagħmlu dik il-linja diviżorja. Tħoss differenza bħala awtriċi, ġifieri tħoss li issa għandek forsi iżjed libertà li tikteb, tħoss li sparixxew ċertu limitazzjonijiet imma tfaċċaw oħrajn, jew frankament ma tħoss differenza? Mela għonet l-odwa tajba, Chris, u grazzi lilkom bħala Merlin u lill-Kunsill tal-Ktieb tal-istedina. Interessanti li propju għadna din nitkellmu dwar il-ċensura, però l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid li jekk iċ-ċensura hija restrizzjoni, regolazzjoni fuq il-libertà tal-espressjoni, b'xi mod jew ieħor dejjem jibqa' jkun hemm xi tip ta' pressjoni għaliex il-libertà assoluta fejn hemm iktar minn persuna waħda hija impossibbli, dejjem hemm xi tip ta' kif tgħid nuqqas ta' libertà. Huwa biss meta tara kemm għandek libertà, kemm ingħatajt libertà u kemm irnexxielek takkwista libertà. Issa min-naħa tiegħi li nista' ngħidu illi meta bdejt nikteb kien fi żmien fejn kienet hemm ċensura, però jien kont nikteb għal tfal. Jiġifieri minn dak il-lat iktar milli ċensura kelli responsabbiltà tali qed nikteb għal età partikolari li jiena nħoss illi
hemm ċertu responsabilità etika għall-qarrej li qed jaqra, ġifieri f'dak il-każ awtomatikament tikteb b'ċertu mod illi ma jkunx taħsara għall-qarrejja. Mentri bdejt nikteb iktar għall-adulti, naħseb kienu wkoll fi żmien meta kien hemm il-kwistjoni ta' li tkisser sewwi u fil-fatt ma nistax ngħid li ħassejta tant iċ-ċensura fuq il-kitba tiegħi li ħassejtu li malli ntbaħħt bl-assenza ta' ċensura xorta ħassejt sens ta' liberazzjoni li ċertu affarijiet li kieku ma kontx ħaniktibhom issa stajt għandi iktar libertà biex niktibhom. Li naqbel miegħek inti semmejt l-autoċensura u speċi ta' li l-awtur iżomm ftit lura mhux għax għandu ċensura formali ma xemm xi ħaġa iktar inviżibbli għaddejja. Jien iktar dik naħseb illi kont inħoss illi peress li ġejja minn familja reliġjuża u konservattiva, peress li wkoll kont nagħllem f'kulleġġ reliġjuż, kont għamilt 10 snin għalhem kulleġġ tal-Ġiżwiti, dawn l-affarijiet kienu kollha preżenti. Ishom mingħajr ma rrid naf illi ċertu affarijiet irid noqgħod attenta kif ħanesprimi ruħi, kif ħaniktibhom jew jekk għandix nikteb xi ħaġa jew le, għaliex jista' jkun hemm riperkussjonijiet negattivi li mbagħad minnhom jien. U fil-fatt id-distanza minn dawn l-affarijiet li qishom ixekkluni bħala kittieba, l-fatt li hemm distanza, l-fatt li peress li m'għadniex ngħix Malta diġà hemm dik id-distanza ġeografika. Il-fatt li l-ġenituri t-tnejn mietu allura jisa dik maċċem dak l-inkwiet tiegħi li nista' b'xi mod inweġġaw jew xi ħaġa kien. M'hemmx it-teddida li nista' nitlef ix-xogħol jekk nikteb b'ċertu mod. Ġifieri din kollha nħossha, kollha konxi ħafna minnha. Interessanti anke li tajt fuq id-distanza Loren għax fil-fatt kombinazzjoni jew mhux hemm ħafna awturi li fil-fatt sabu l-vuċi tagħhom anke meta nħolqot naf li inti mhux għal-distanza fiżika biss qed tajt imma anke meta nħolqot distanza fiżika li allura pereżempju ma rjexu barra bħal każ tiegħek, eċetera. U interessanti wkoll inti semmejt li għax fil-bidu bdejt tikteb kodba tfal ara ma kienx tkun il-kwistjoni, però wkoll jiena nħobb insemmi li sakemm m'iniex sejjer żball propju fit-triloġija tagħkom fit-tielet ktieb il-Ġin ta' Dmuħ, sa fejna fien kien hemm l-ewwel darba li kien hemm karattru LGBT f'ktieb Malti għat-tfal. Kien hemm f'romanzi għall-kbar ovvjament, imma ktieb għat-tfal, jiġifieri anke tat-tfal kien hemm dak il-pass li l-lum il-ġurnata forsi mhux xejn kbir, ma għal dak iż-żmien kien l-ewwel darba li karattru espliċitament qiegħed jagħmel coming out biex ngħidu hekk letteralment. Ma nħossux daqshekk espliċitu fil-fatt, forsi dak għal dak iż-żmien forsi ekku, forsi. Pjuttost moħbi jarah min irid. Ma b'distanza ta' forsi sa ta' 10-12 sena iva, però dak iż-żmien għalmenu il-rekollezzjoni, il-memorja tiegħi hija li speċi niftakar li ngħid ara, okej. Qatt ma rajt xi ħaġa hekk bil-Malti, li huwa sinjal ta' kemm inbidlu l-affarijiet ukoll f'dal-aħħar snin. Skużani. Kont qed tgħid skużani. Naħseb iktar li kien hemm kwistjoni pereżempju bit-titlu niftakar dak iż-żmien Aql Inferni kien hemm daqsxejn ta' kjas minn xi skejjel reliġjużi li ma rridux idaħħluh fil. Allura kien hemm ċensura mhux fil-kitba, ċensura billi ma ħallewx fuq l-ixkiteb. Sewa tissemmi u kien hemm dak iż-żmien inti u Simon kontu qed tagħmlu anke tur tal-iskejjel biex ngħidu hekk u kif qed tgħid inti titfakkarni vera kien hemm xi skejjel li maċċettawx l-istedina li tmorru intom propju mħabba t-titlu, għax kien hemm kelma infern fit-titlu. Ħanaddi waħda anke ħabba ħin għal-lon. Fil-każ tiegħek il-manuskritt dal-manuskritt propju li baħt il-premju bih, ukoll jaffronta tematiċi u temi differenti li huma b'Inglis ngħidu you push the envelope, speċi ukoll li huma
diretti fejn għandhom ikunu diretti u ngħid għalija mill-ġdid ma nimmaġinax manuskrittek 10-15 sen ilu kieku daqshekk faċilment kien se jkun joħroġ b'nuqqas ta' kjas għax llum il-ġurnata. Dik kienet xi ħaġa konxja tiegħek li kien hemm din il-libertà li xtaqt, allura xtaqt inti u pux di envelope kont konxu li rrid intu tikteb jew qed tikteb l-istorja tiegħek ħarġet hekk għax ovvjament l-istorja kienet hekk u ma ħsibx fuq għax qed kurjus nara x'inhu l-ħsieb wara appuntu awtur żagħżugħ li qed jikteb issa fil-2021. Iva, infatti ngħidlek il-verità, jiena ma miltix konxjament. Imma realizzajt li ta' kien hemm xi kontenut li jista' jitqies bħala espliċitu jew mhux in-norma forsi. Meta bdejt nagħti xi kapitli li ħbib tiegħi il-familja u kien hemm min qal li dan żgħażagħ. Iva, x'fih? Ngħidilek għax hemm dik mhux normali tkun fi ktieb ta' żgħażagħ dik. U għal-bidu bdejt ta' fejsu jidħollok id-dubju ġo moħħok, tibda tgħid imma għandi nneħħihom, għandi niċċensura li l-nifsi, għandi forsi tone it down. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jiena nikteb għalija nnifsi l-ewwel net. Jiena nikteb għall-qarrej li hemm ġo fija. Issa jekk qed nikteb għat-tfal, qed nikteb għall-qarrej tifel li hemm ġo fija. Jekk qed nikteb għall-adult qed nikteb għalija u l-istess għall-adolescenti. Qed nikteb għallon ta' meta kellu 13, 14, 15 sena. Illi tajjeb insemmi għalkemm milux ħafna snin. Imma isu dinja differenti kienet, pereżempju jiena meta kont ta' dik l-età ta' 14-15 sena u kont naqra l-kodba li huma immirati għal dik l-età, qatt ma kont insib li jiena rappreżentat, pereżempju fil-kodba, jew rari li nkun rappreżentat. Allura dejjem fil-kitba tiegħi nieħu nagħmel punt isni. Jiġi nkonxju ta' ġifieri, mhux noqgħod ngħid isma' rrid nitkellem hekk biex nolqot il dik il-persuna jew immisu inħobb nikteb dawn l-istejjer illi naf illi ħajolqtu il-nies differenti u forsi il-kategoriji ta' nies li mhux normalment jintlaqtu fil-maġġoranza tal-kodba li joħorġu. Ekku, u fil-fatt anke mill-lat ta' pubblikatur għadni niftakar forsi għax issa li ftit appuntu hawnhekk. Għadni niftakar meta appuntu il-maġġoranza kif qed tgħid inti il-maġġoranza tal-kodba li kienu jinkitbu speċjalment f'qasam li huwa tfal u adolescenti kienu hemm ċertu tip ta' normattiva li kienu kollha jsegwu hekk anti malli inti titbieħ xi ftit ma kontx issib, jiġifieri. Iva, u għalhekk imbagħad kont indur ħafna għall-kodba tal-adulti, imma mhix xi ħaġa li hija mhux neċessarjament ħażina, imma qasija tajba li jiena biex inħossni rappreżentat għandi ndur għall-ktieb li hu miktub għall-adulti għax fl-aħħar mill-aħħar jiena l-età tiegħi ma kontx adult dak iż-żmien. Allura moħħi kien jgħidli iżjed għaqli li kieku hawn awturi qegħdin jirrappreżentaw lili f'kodba li huma immirati għall-età tiegħi. U fil-fatt ngħidu wkoll mhux biex naqbżu għas-sitwazzjoni kif kienet, imma il-letteratura Maltija għadha żagħżugħa issa mhux fis-sens tal-qarrejja, żagħżugħa ħdej korpi ta' letteratura ta' pajjiżi oħrajn, il-letteratura Maltija għadha żagħżugħa mhilix daqshekk snin. Allura forsi huwa xi ftit inevitabbli li affarijiet li appuntu f'pajjiżi oħra f'litteraturi oħrajn ilhom isiru hawnhekk ħadu xi ftit iżjed tal-ħin. Imma mhux neċessarjament illi meta tkun naqra pereżempju kodba bl-Ingliż kont issib ovvjament l-għażla hija ħafna ikbar, ovvjament kif qed tgħid inti, anke biss tara kemm hawn nies jaqraw il-Malti, kemm nies jaqraw l-Ingliż, l-Ingliż huwa lingwa universali fl-aħħar mill-aħħar. Imma wkoll kienu lejn dawn l-aħħar 10-15 sena li anke fil-letteratura għaż-żgħażagħ speċjalment illi ħadu spunti il-kodba tal-young adults, ġifieri. Ma kienx jeżisti addirittura ma ninsewx sa ftit snin ilu, il-ġeneru young adult bil-Malti ma kienx jeżisti. Kien hawn kodba li kienu miktubin b'karattri huma adolescenti ma li kienu xorta kodba dak li ngħidulhom avventuri klassiċi għat-tfal. Ġifieri kollox jieħdu l-kontest tiegħu. Grazzi. Kerstin, il-romanz tiegħek ukoll perfettament imperfett, dejjem inħawdu perfettament l-imperfett u l-perfett inħawadu. Ukoll ħieġ iktar tard is-sena. Ukoll għandu b'mod differenti minn tal-on, għandu anke xeni ta' sess, ta' infatuazzjoni sessuali li huma relativament espliċiti li jiena issa bil-kappell ta' pubblikatur, inkun onest, 10-15 sen ilu
kienu jinkwitawni fis-sens li kont nimmaġinaw ħajkunu problematiċi, kont ngħidha ħajkollna l-problemi, ħajkun hawn problemi ta' ċensura, ħajkun hawn. Illum il-ġurnata kien hawn Giuseppe Stanio, kien hemm Alex Vellagera, anke Manuel Mifsud, ta' ħafna oħrajn insemmi għax ninsaġ, imma semmejt anke forsi li żjed eklatanti Stanio u Vellagera. Inti tħoss li b'xi mod fis-sens wittewlek it-triq daw bħala l-antenati, ngħidlek bħala l-antenati, mhux anzjani, jgħidu għalihom ngħidu antenati, imma fis-sens illi ġew qablek jisom tħoss li wittewlek it-triq jew ma tħossx dik l-eredità biex ngħidu hekk. Ċertament il-fatt li awturi oħra qabli diġà mxew dik it-triq li tgħinni. Pereżempju xi ħadd bħal Vellagera ċertament fetaħ bibien fil-letteratura Maltija li qabel kienu magħluqin jew forsi kienu mbexqin. U issa jien qed ngħaddi minn dal-bib meta l-bib huwa miftuħ. Ċertament iktar faċli. Jiena meta fil-bidu kont qed nikteb dal-manuskritt u kont konxu li qed nikbu b'ċertu ton bla kantunieri u mingħajr ħafna eufemizmi. Waħda mill-biżgħat tiegħi kienet li ma nsibx pubblikatur koraġġuż biżżejjed li jpubblikah. Infatti spiċċajt għamilt eżerċizzju żgħir waħdi, identifikajt numru ta' awturi li għandhom tendenza jippubblikaw kontenut koraġġuż li ma jdequx jaffrontaw suġġetti tabu. U bdejt nipprova nidentifika ma' min normalment jippubblikaw dawn l-awturi. Kont diżappuntat meta fl-aħħar ta' dal-eżerċizzju kull ma kelli fil-lista tiegħi kienu żewġ pubblikaturi lokalment. Wieħed minnhom kontu intom tal-Merlin u kien pubblikaturi ieħor. U f'dak il-moment qabadni jisun qabiża, pressjoni. Għax jekk nibagħtu l-Merlin u jgħidu li le, jekk nibagħtu l-pubblikatur ieħor u jgħidu li le wkoll, imbagħad l-uniku option li vera fadalli hija self-publishing. U li vera ma staċ jiġifieri mura self-publishing. Jiena f'dak il-moment bdejt inħoss dil-pressjoni ta' forsi ċensura informali. Però deċidejt li webbes rasi nikdbu kif jiena nħossni komdu u mbagħad wara naraw. Fortunatament kont battu lilek u wara ftit xhur aċċettajt li tpubblikahuli. Interessanti u la inti semmejt ma xiex indawara fuq il-spotlight fuq wara pubblikaturi, però inti la semmejt il-pubblikaturi nixtieq anka ngħid nofs ta' kelma biex naqbes ftit tal-kategorija wkoll illi ċensura vera ma hawnx, però fuq pubblikatur ġifieri kummerċjali li mhux pubblikatur li huwa parti minn partit politiku jew parti minn struttura bħal tista' tkun l-università, imma l-qiegħed allura finanzjarament irid tifendi għal rasu, tagħmel differenza għax għandek il-ċensura prattika kummerċjali fis-sens illi jekk ktieb tant jista' jaqla kritika ra jixtruh iżjed in-nies, bħalma ġara f'każ appuntu Stanio, Vellagera, eċetera, però ma ninsewx li jista' jkun hemm ukoll reazzjoni opposta ta' nies tant jistmerruh li ma jixtruhx. Ktieb li huwa għat-tfal jista' jew għall-adolescenti kif semmit l-ewwel Lorenz l-infern jista' jkollok bibien ta' skejjel li jingħalqu li tgħidli xi ma importanix, imma mill-lat kummerċjali f'suq diġà żgħir bħalma u Malta qed tkompli tagħlaq iżjed. Għalkemm hemm kod oħra ppubblikati miktubin dan it-ton, jiena xorta konxu li l-darba ħaser joħroġ il-ktieb. Ser nirċievi xi kummenti li nikteb b'mod goff forsi jew li l-karattri li ħloqt huma perversi jew li forsi jien għandi moħħ pervers għax krejajt dawk il-karattri. Preparat mentalment għaliha u naħseb li bil-fors tiġri għax naħseb li għalkemm qed namendaw il-leġijiet bħala pajjiż. Is-soċjetà li ngħixu fiha għandha kultura dominanti li għadha pjuttost konservattiva u qiegħda tevolvi minn dak l-aspett. U anke, mhux nkun qed nagħtu spoilers b'daqshekk, il-fatt li għax kif għedna xeni espliċiti, sess espliċitu ormai hemm diversi romanzi, hemm ħafna romanzi, però anke l-fatt li romanz tiegħek fih pereżempju sess ma' minuri. Allora dik tidħol terġa' f'kategorija oħra għall-letteratura bil-Malti, ovvjament, kif għedna l-ewwel bil-letteratura barranija m'hemm xejn li ma ntqalx, xejn li ma sarx kemm il-darba ġifieri, però huwa jien nemmen li huwa parti mill-proċess li nikbru bħala letteratura wkoll. Eżatt, jiena naħseb waħda mill-problemi prinċipali għax ktibtu bil-Malti. Ġifieri jiena wieħed mill-kotba li ispirawni
li influenzawni nikteb dal-manuskritt kien Lolita ta' Vladimir Nabokov. Li ovvjament inti għandek raġel adult ta' 40 sena minn għalija ma' tifla ta' 12 sena. Li wkoll kien għala polemika kbir fi żmienu, għax iż-żmien iż-żmien dak li kien ġar hemmhekk imma insomma jgħaddi. Ħana nerġa' Lorena li għax l-ewwel semmejna l-kodba passati tiegħek. Ma semmejniex il-romanz għax inti ktibt qiegħda tiffinalizza romanz ġdid illi mill-idea li ħaddina s'issa naħseb mill-ġdid qabli inti ħatajd li ma hemm xejn li għalik, ovvjament nafek li ma ktibx b'dak b'xi tir partikolari f'moħħok, però nista' nimmaġina li ħajkun hemm reazzjonijiet li addirittura appuntu ammont ta' snin ilu forsi l-ktieb kien jintlaqa b'mod differenti milli kif ċert li ħajntlaqa issa. L-esperjenza tiegħek għax naħseb mill-kitbiet kollha tiegħek huwa forsi li żjed wieħed s'issa korreġini ksejjer żball illi nobot nuża l-kelma esplicit għax mhux il-każ, imma fis-sens li jista' jafas fuq ċertu affarijiet li jistgħu għandu jkunu kontroversjali biex nuża kelma oħra wkoll ma tantx inħogost nuża f'dal kuntest. Kien hemm xi ħsibiet li għaddew minn ras għax dik kurjuż, jiena fl-aħħar kurjuż l-awturi xi ħsibiet għaddew minn ras, jkunu għaddew minn rashom jew le huma jiktbu. Le, ovvjament huwa qed nikdbu b'mod konxju ħafna ta' din il-ħaġa għaliex dan huwa xogħol tiegħi illi naf ċert li ma stajtx nikdbu jien 20 sen ilu fi żmien meta kienet hemm iċ-ċensura Malta, kont għadni ngħix Malta, kont għadni nagħlem u għad hemm il-ġenituri tiegħi ħajjin. Huwa ktieb li ma kieku ktibtu dak iż-żmien żgur ma kienx ikun miktub għal pubblikazzjoni. Għaliex huwa ktieb illi għalkemm jittratta u għalkemm huwa analiżi dwar il-femminizmu, huwa r-riċerka tal-femminizmu mill-lat ta' restrizzjonijiet li għexna fihom Malta li ġejjin mir-reliġjon. Ir-reliġjon u allura dejjem nafu sew li l-ikbar ċensura Malta kienet fuq is-sess, fuq dak li huwa meqjus bħala oxxen u fuq kritika dwar ir-reliġjon, dwar il-Knisja nnifisha, ġifieri dawk huma għalija l-ikbar żewġ kif tgħid ostakli jienu nikka il-konservattivizmu li għext fih. Ovvjament, żgur ma kienx ikun jista' jinkiteb. Ekku, dik kienet is-sensazzjoni tiegħi wkoll jienu naqra. Ukoll kif qed isem inti naqbel miegħek naħseb illum il-ġurnata, ir-reliġjoni huwa l-iktar suġġett li għadu forsi mhux tabu imma li ngħidlek li joħloq kontroversja, għax il-kelma kontroversja llum il-ġurnata appuntu saret f'ċertu aspetti anke marketing tekniki nkunu onesti. Però fejn jidħol reliġjoni nsib li żied ikun hemm breakijiet biex ngħidu hekk u jistgħu jinħolqu. Xi ħaġa oħra li xtaqt niddiskuti hija semmejniha ftit semmejta Loren dwar Sqaq l-Infern u semmejta ftit inti dwar kodba li forsi kont taqra meta kont iżgħar. Ngħidu ċensura b'mod formali ma hawnx ħadd ma ħajwaqfek, però għal min jikteb għall-adolescenti u intom it-tlieta ktibtu jew qed tikdbu fost affarijiet oħra għall-adolescenti, l-adolescenti ovvjament għandhom ċertu indipendenza li jistgħu jixtru jaqraw kodba rashom, però hija realtà speċjalment u sfortunatament fejn jidħol il-Malti, il-lingwa Maltija, li jaqraw tramite l-iskola. Jekk hux għax ikunu mġala jaqraw xi ħaġa bil-Malti, ngħidu mbagħad il-ħolma hija li dak li jkun tant joġbu li qed jaqra bil-Malti, però hija realtà toġobni u toġobniex dik diskussjoni għal darba oħra illi ħafna qari fl-adolescenti bil-Malti isir b'xi mod tramite l-iskola. U minħabba li għandek il-gatekeeping li huma l-iskejjel mill-ġdid bil-kappell ta' xi ħadd li jaħdem fil-kodba u jbieħ il-kodba, għad hemm iva ħafna reżistenza mhux biss minn kif semmit Loren l-ewwel skejjel reliġjużi, però anki skejjel statali u skejjel indipendenti, imma skejjel indipendenti forsi inqas skejjel statali partikolarment ironikament, li ikun hemm ċertu gatekeeping, li jkun hemm listi ta' kodba li jistgħu jidħlu kriterji u ktieb
pereżempju, qabli f'ċertu skel ma diċ, pero hemm ħafna skejjel fej pereżempju ir-romanza l-adolescenti Riħisfel ta' Pier Mejlaq illi meta naħseb fih mhux espliċitu mhux kelma tiġi f'moħħi altru, però għandek ċertu kelmiet l-ewwel hemm li huma dak bil-Malta nħossuhom goffi. Allura qiegħed bħala persona non grata bħala ktib li ma jistax jidħol f'diversi libreriji tas-sekondarja fejn allura l-istudenti jaċċessawhom. Lon, forsi nibda bik anke li semmejt l-ewwel x'taħseb dwar hekk fis-sens jekk inti taf li tikteb għall-adolescenti u taf li hija realtà sfortunatament li ħajkun hemm ammont sew ta' skejjel li dak tip mhux se jidħol fix-kafif tal-librerija. Dik tinfluenzak forsi daqs ċensura oħra jew Mela, forsi blaħnet mhux se tħobb pjaċir bih bħala pubblikatur. ma jimpurtax mhux għalhekk. Jiena nemmen illi sissa xejn qatt ma żamni lura meta nkun qiegħed nikteb. Forsi ġieli tkun tikteb ċertu affarijiet li tajt istradan ħalkemm hemm reżistenza li dan ma jistax jinqarem. Jew pereżempju naf taf żgur li hawn familji li jixtru pereżempju l-kodba għal uliedhom mhux se jduru għal dan il-ktieb. Jiena huwa riskju li nieħu. Imma kif qalet Loren, ġieli jkollok ċertu ċirkostanzi oħra f'ħajtek, forsi x-xogħol, forsi l-familja, jista' jkun il-pubblikatur ukoll. Illi iżommuk lura. Jiena sissa ifhimni dan huwa l-ewwel manuskritt illi ħajjiġi ppubblikat. Għadek tittara reazzjoni. Għadni irrid nara r-reazzjoni tal-pubbliku għaliex il-kitbiet tiegħi qatt ma kienu bħalma ħajkun mifrux dan mal-poplu Malti kollu. U fl-istess ħin, jisu m'għandix esperjenza mal-pubblikaturi li ngħid isma' forsi meta ktib dak kien hemm forsi daqsxejn reżistenza, jew meta ktib dik aċċettaw kollox. Imma biex inwiġbek ġifieri straight għal dak li staqsejtni inti, jiena ma jżommnix. Xejn ma jżommni. Dakka sinjal li mixjin. U Kerstin, inti l-istess mistoqsija, ma fil-każ tiegħek forsi iżjed għax naħseb nista' ngħid li żgur ma rridx ngħid ebda, ma naħseb kważi ebda skola muħad qiegħed il-ktib tiegħek fuq l-ixkafif ta' skola sekondarja li hija ħasra sa ċertu punt għax huma hija li żjed li ħajinteressom dak il-ktieb jew waħda mill-iżjed etajiet. Ġifieri xi ħsieb għandek fuq? Jiena di ħsieb fuqha. Jiena ħanibda billi ngħid li l-adolescenza huwa perjodu fil-ħajja fejn tifel jibda jsir raġel, jibda l-proċess, u t-tifla tibda l-proċess biex issir mara. Parti minn dak il-proċess huwa l-maturità. U inti biex karattru matura, trid tiltaqa' ma' realtajiet tal-ħajja tajbin u ħżiena. Dawn l-adolescenti ser jibdew jiltaqgħu bil-mod il-mod mal-alkohol, ma' drogi, ser jibdew jiskopru ġisimhom ukoll, jibdew jħossu ġibdiet. Allura jiena nħoss minħabba dawn ir-raġunijiet kollha, ktieb bħal tiegħi jew anke bħal ta' Lonnu bħal ta' Lorraine. Jekk ikunu fuq l-ixkafef ta' skejjel sekondarji, iktar jistgħu jgħinu milli jfixklu. Ma narax raġuni l m'għandhomx ikunu hemmhekk. Naqbel magħkom ovvjament, laħża ovvjament imma d-deċiżjoni hija dejjem skejjel huma entitajiet fejn mhux aħna nagħmlu d-deċiżjoni, ġifieri. Nixtieq nagħlaq forsi l-aħħar mistoqsija lil Loren qabel nagħlqu. Għax inti l-unika waħda aħna minna l-erba li preżentement qiegħda tgħix barra minn Malta. Allura dan il-diskorsi fuq semmejta ftit fil-bidu inti meta propenta bdejna, tħossom biex nuża kelma bl-Ingliż quaint, jiġifieri taħseb li f'realtà barra minn Malta forsi bħal fejn tgħix inti awturi hemmhekk qas jaddula minn moħħhom dawn l-affarijiet li tissemmi inti għax inti b'mod interessanti semmejt darbtej anke il-ġenituri pereżempju, li hija xi ħaġa li ma nsemmux spiss imma li daqskemm jista' jkun influenza x-xogħol jew influenzi konservattivi, reliġjużi, eċetera. L-influenza tal-ġenitur li nafu li jaqraw kitbiet tagħna. Tħoss li awturi pajjiżi oħra qed jaħsbu fuq dawn l-affarijiet jew hija xi ħaġa totalment għaddiet li qas biss jaħsbu fuqha? Naħseb illi żgur li dak li għaddejjin minnu Malta aħna meta tqabbel ma' hawnhekk fejn qiegħda jien dak diġà hawnhekk nimmaġina għax ċertu rivoluzzjonijiet jinnaf kemm sessuali, kemm mill-lat ta' reliġjon u diġà għaddew minnhom hawnhekk u ħafna iktar li
Malta da kollu għadu ġdid u rridu niftakru illi il-lingwa Maltija f'dat tip ta' espressjoni għadha ġdida, ġifieri inutli ngħidu għandna mijiet ta' kodba li jittrattaw affarijiet kontroversjali, waxxeni u affarijiet bl-Ingliż u lingwi oħrajn fil-libreriji Malta, il-fattu li meta kelma tara miktuba bil-Malti għandha impatt ħafna ikbar għax maħniġ jew issa qed insiru iktar imdorri biha. Speċjalment bas-social media x'dik għamlet differenza wkoll li l-kelma Maltija miktuba kemm illiberat lilha nifisha minħabba li ma hemm ċensura, imma wkoll qegħdin nużawha wkoll fil-kitba fuq social media ħafna nies jikbu bil-Malti fuq social media. Issir familjari ma ċertu kliem. Ekku, kif qed tajt inti bil-Malti assolutament jinħassu iżjed fatt ftit ilu xi snin ilu kien hemm esperiment li sar minn Outreachy illi pruvat silta minn The Fault in Our Stars bl-Ingliż u l-istess silta fuq blog bil-Malti u reazzjonijiet kienu diametralment opposti ġifieri. U nixtieq nagħlaq propju għax irdu nagħlaq u nirringrazzja kulħadd, però nagħlaq anke bli semmit Loren u li semmejna l-koll li naħseb fl-aħħar mill-aħħar huwa proċess li titgħaddi minnu kull lingwa, kull letteratura, forsi aħna qegħdin xi ftit iżjed tard anke għaliex bdejna iżjed tard, però huwa perjodu li meta nkun f'burdat iżjed ottimist ngħid naraw imqabbel ma' 15-20 sen ilu kemm imxejna u kol konversjoni bħal di 10-15 sen ilu qed naraw kafe imxew iżjed. Bawek nixtieq nagħlaq nirringrazzja l-Kunsill tal-Ktieb u l-Campus Fest ta' din l-opportunità fisem il-Merlin Publishers li organizzajna li t-taħdita tal-lum u li ħankunu gburi, ħankunu nippubblikaw ir-romanzi ġodda li semmejna ta' Loren, ta' Lon u ta' Kirsten. Nirringrazzja mill-ġdid il-Loren Vella li naqdet magħna remotament lil-Lon Kirkop u l-Kirsten Spiteri tal-feedback u l-insight tagħkom fuq is-suġġett. Grazzi.